Il-Memorandum of Understanding li ffirma l-gvern Malti mac-Ċina huwa wieħed storiku. Dan il-ftehim ma' sieħeb internazzjonali fl-industrija tal-enerġija bil-possibilità li f'pajjiżna jkun hawn il-ħolqien ta' kumpanija bis-sħab bejn Malta u ċ-Ċina li tagħti servizzi ta' enerġija rinnovabbli fl-Ewropa huwa wieħed prezzjuż. Hekk iddeskriva il-ftehim li l-Gvern Malti għamel mal-kumpanija China Power Investment Corporation li ser tkun qed tinvesti miljuni ta' euro fil-korporazzjoni Malta, id-direttur tal-kumpanija Toly u d-Deputat Chairman tal-Malta Enterprise William Wade. Fittra ppubblikata fis-Sunday Times, William Wade qal li dan il-ftehim intlaqa minn numru ta' entitajiet u kumpaniji kbar Maltin. Fosthom il-Kamra tal-Kummerċ, il-Malta Enterprise, il-General Workers Union, l-Għaqda ta' min iħaddem u l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti. Huwa fakkar li l-Malta bħalissa tħaddem aktar minn 1600 persuna fejn matul is-snin id-dejn tela għal aktar minn 840 miljun euro. Dan fl-istess waqt li kemm iċ-ċittadin kif ukoll l-industrija kienu affettwati bil-kontijiet għoljin tad-dawl. L-investiment li China Power Investment Corporation ser tagħmel mal-Malta juri fiduċja assoluta fil-futur tal-istess Malta. L-investiment Ċiniż hawn ħafna pajjiżi li jixtiequ li jkollhom sehem minnu. Bil-fatt li aħna bħala pajjiż ħajja nexxinna nġibu investiment miċ-Ċina ta' ammont sostanzjali huwa hija xi ħaġa veru pożittiva kif nara jiena u kif nara jiena wkoll min-naħa ta' intrapriża f'Malta. Allura hija xi ħaġa li wieħed jinkoraġġiha. Ovvjament barra l-investiment hija xi ħaġa tajba wkoll wieħed jara li hemm ħsieb u hemm azzjoni barra minn norma. Il-problemi li għandu l-pajjiż huma ftit minnhom huma pjuttost kbar u biex wieħed isolvihom irid iħares kif ngħidu aħna outside the box. William Wade żied jgħid li wieħed irid iżomm f'moħħu li ċ-Ċina hija t-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja u għalhekk il-kumpaniji ġejjin minn dan il-pajjiż Asjatiku għandhom numru ta' opportunitajiet fejn jinvestu l-assi tagħhom. William Wade semma wkoll il-benefiċċju importanti minn dan il-ftehim huwa li fuq il-bord tad-diretturi l-investituri Ċiniżi ser iġibu magħhom dixxilpina li żgur tkun milquha minn kwalinkwe korporazzjoni, speċjalment minn waħda li għandha dejn kbir. Intant fl-istess gazzetta Albert Cilia-Vincenti mill-Organizzazzjoni tal-Pensjonanti jikteb li jinsab sorpriz bl-attitudni negattiva tal-Oppozizzjoni Nazzjonalista għal ftehim mill-ħuq mac-Ċina. Qal li qatt ma jiftakar din in-negattività mill-istess partit meta dan kien fil-gvern kien bih għal kollox lill-barranin wieħed mill-akbar banek ta' pajjiżna, l-ajruport, il-kumpanija tat-telefonija u l-lotterija nazzjonali.